Mijiet attendew biex jagħtu l-aħħar tislima lill-koppja Jeremy u Lorraine Gambin li flimkien ma' koppja oħra tilfu ħajjithom f'inċident sfortunat li seħħ fil-Kroazja. Fadl Govew għat iċ-ċeremonja li saret fil-Knisja tal-Madonna tal-Karmnu fil-Balluta irrifletta fuq kemm il-ħajja hija fraġli u wara l-kappella biex daw kollha preżenti jitalmu jużaw il-ħin b'mod għaqli u biex ma jaħlux il-ħin. U fakkar fil-memorji ta' din il-koppja li kienet toffri ħafna mħabba lil dawk ta' madwarhom. Jeremy u Lorraine Gambin kienu ilhom jafu lil xulxin 50 sena u kienu ilhom miżewġin 45 sena. Flimkien huma bnew familja sabiħa u għenu lil diversi ħbieb. Fil-fatt Jeremy Gambin kien parzjalment irtira biex ikun jista' jqatta' iżjed ħin flimkien mal-mara u l-familja u biex ikollhom iktar ċans biex jisifru. Fadl Govew li preseda ċ-ċeremonja spjegaw ukoll kif huma ħadmu ħallew impatt fuq l-oħrajn u kif vjaġġaw flimkien u qattaw ħin ma' dawk li jħobbu. Il-koppja Gambin kienu qed jivvjaġġaw flimkien mal-ħbieb tagħhom Kevin u Sandra Bonnici meta tilfu ħajjithom wara li Land Rover li kienu qegħdin fih spiċċa waqa' fil-baħar. Jeremy Gambin kien coach tal-basketball kif ukoll ex-player li irrappreżenta lil Malta fl-1987.